nidħlu għal dal-proġett nixtieq ngħidilkom illi dija storja. Kollox li ħadd isimgħu huwa fabbrikat. Immaġinawha qisha xi ħaġa bħal ta' Shakespeare, taf kif? Shakespeare kiteb fuq xeba qtil, xeba mewt, xeba dem ma jfissirx li kien joqtolu. Sewa? Issa fuq dik in-nota reppu li dalhom bih il-kokulum kien fox il-mezz tu ma kelli bżonn miżin. Naħxi kollox ħajat li l-gvern tajt Pilatu spiċċa l-infern. Tajt Pilatu spiċċa l-infern. Jew is importanti fl-istorja biex Alla jilabu hekk.